Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela iddikjara li Stewart Healthcare trid tobdi u tonora l-kundizzjonijiet kollha li hija marbuta bihom. F'attività politika fiċ-Ċentru Laburista fin-Naxxar f'sala ppakkjata bin-nies, Dr. Abela qal li dan huwa gvern li ma jibżax jieħu deċiżjonijiet. Għaldaqstant, ftit tal-ġimgħat wara li twaqqaf kumitat biex janalizza l-kuntratt tal-konċezzjoni tal-Isptar San Luqa, l-Isptar Kering Grek u l-Isptar Ġenerali Tgħawdex lil Stewart Healthcare, din il-ġimgħa tieħdet l-ewwel deċiżjoni. L-ewwel deċiżjoni li ħadna din il-ġimgħa kienet deċiżjoni li jiena nemmen turi s-serjetà ta' dan il-gvern. L-ewwel deċiżjoni li ħadna kienet illi Stewart min-naħa tagħhom iridu jonoraw, iridu jobdu u jimxu iridu jobdu il-kundizzjonijiet kollha illi bihom huma marbutin. Il-Prim Ministru qal li mingħajr ħafna jgħid qed jibqgħu jittieħdu l-aqwa deċiżjonijiet favur is-saħħa tal-pazjenti. Dr. Abela rrefera wkoll għas-sitwazzjoni tal-bdiewa u residenti tal-Matab. Qal il-Gvern sema l-karba tal-bdiewa u se jkun qed jaħdem biex tinstab soluzzjoni aċċettabbli għal partijiet kollha involuti. Ma waqafniex illi tħallna fl-impjant, ma waqafniex illi irkibna fl-imkien mal-bdiewa fil-vetturi tagħhom u rewna l-eliqi tagħhom. Għada filgħodu il-ġurnata se tisbaħ billi nkomplu bil-istedint li l-bdiewa li jiġu għandna, nkomplu nitkellmu u jekk hemm bżonn nerġgħu immorru aħna għandhom, sakemm nilħqu soluzzjoni li tkun waħda aċċettabbli għal kulħadd. Il-Prim Ministru sostna li l-ambjent mhux se jkun il-ħaruf tas-sagrifiċċju għall-iżvilupp, iżda b'sens ta' bilanċ l-investituri se jingħataw l-opportunitajiet kollha. Dwar l-ekonomija Maltija, il-Prim Ministru semma konferma oħra li kellu pajjiżna ftit tal-jiem ilu. Għalhuwa ċifri li ħarġu din il-ġimgħa b'saħħitha ħafna. Għandna tkabbir ekonomiku illi huwa għal diversi drabi iżjed minn dak li għandna fiż-żona euro. Dak huwa xi ħaġa li timlina b'kuraġġ. Ekonomija li hija waħda b'saħħitha b'mod konsistenti. Il-mexxej Laburista stqar kif inutli nitkellmu fuq ċifri jekk ma jissarfux fit-tqassim tal-ġid għas-saffi kollha tas-soċjetà u għalhekk qal li qed iħares il-quddiem għal aktar ħidma biex titwettaq il-viżjoni tal-Gvern fl-interess taċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Dan huwa l-proġett tagħkom, dan huwa l-proġett tagħna, dan huwa l-proġett ta' partit maqut, ta' partit iffukat, partit li għandu viżjoni ċara, partit li hija fejn sejjer, partit li hija fil-direzzjoni għal dan il-pajjiż. Hija il-qudiem, hija l-fuq, ejjew ħalli flimkien inkomplu naħdmu, ibqgħu appoġġjawna, ibqgħu magħna, ibqgħu warajna, ibqgħu qudiemna ħalli flimkien inkomplu nżommu dan il-partit rebbieħ, pajjiż rebbieħ għall-interess tal-Maltin u l-Għawċin kollha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.